Sal-aħħar tal-2021 kien hawn kważi 14,000 ħaddiem fis-settur tas-servizzi finanzjarji. Dan ħareġ mir-rapport annwali għas-sena li għaddiet tal-Awtorità għas-Servizzi Finanzjarji l-MFSA. Dan ir-rapport ġie ppreżentat quddiem il-Parlament fis-seduta tal-Erbgħa. F'dan ir-rapport ħareġ kif fl-2021 kien hawn żieda ta' kważi 4% fin-numru ta' ħaddiema fis-settur tas-servizzi finanzjarji. Fi stqarrija l-MFSA qalet li dawn in-numri juru r-reżiljenza tas-settur tas-servizzi finanzjarji. Minn dan ir-rapport ħareġ ukoll kif is-sena li għaddiet il-valur miżjud gross tas-servizzi finanzjarji żdied b'4%. Dan jammonta għal ftit iżjed minn biljun euro. Fir-rapport dwar is-sena li għaddiet l-MFSA qalet ukoll kif hija rċiviet iżjed minn 580 applikazzjoni. Din hija żieda konsiderevoli meta mqabbla mal-2020 meta kien hemm 265 applikazzjoni. L-awtorità innutat it-tkabbir sostanzjali li hawn f'pajjiżna. Mir-rapport ħareġ l-MFSA żiedet is-superviżjonijiet tagħha. Fil-fatt kien hemm iżjed minn 600 superviżjoni. Ħareġ kif terz minn dawn huma relatati mal-ħidma kontra l-ħasil tal-flus u sabiex jiġi missielet lill-finanzjar tat-terrorizmu. L-MFSA qalet ukoll li tibqa' impenjata sabiex tkompli issaħħaħ il-futur tas-settur tas-servizzi finanzjarji f'pajjiżna.